Għal ħafna hija xi ħaġa bażika, għal residenti tal-Baħrija mhijiex. Qegħdin nitkellmu fuq sistema ta' dranaġġ. Fil-fatt se jkun biss fi żmien li ġej li iktar minn 500 familja li jgħixu fil-Baħrija u fil-madwar se jgawdu minn sistema ta' dranaġġ adekwata żminijiet tal-lum. Dan minflok il-fossa li trid titbattal xi 8 darbiet kuljum. Is-sistema ta' dranaġġ se taqqat il-Baħrija mar-Rabat u r-residenti ddeskrivu dan il-pass bħala wieħed sodisfaċenti. La xi ħaġa bżonn juża żgur ġifieri li b'xi mod jew ieħor kellha ssir nirringrazzjaw il-min x'ismu mexxa din is-sistema għax vera kellna bżonna ġifieri. Sistema li dejjem kważi dejjem qed tfur il-fossa dik is-sistema titgħaddu minn ġad dranaġġ. Kunu sajrin l-leli jittifhem dik u jagħmel id-dranaġġ wadbu hemm nistrieħu minn dak il-ħmieġ. Saħansitra s-sistema preżenti kienet ta' detriment tas-saħħa. Tfal, ma nistax nġibuhom magħna fir-rabaħna. Rajt, għax jekk tiddimhom namusa tispiċċa bihom l-isptar. Fil-preżent fossa li tesa' Bowser wieħed biss kienet qed tintuża sabiex taqdi l-bżonnijiet kollha tal-lokal. Bil-konsegwenza li l-fossa tfur regolarment. Għasta doma ma kena nistgħu niklu. Is-sena stess, jiġifieri jien, is-sena stess, peress li kien qiegħda tfur, għaxdim tal-għalqa. Residenta tajt Mawa News li din kienet wedda fuq l-iskaffa li damet hemm għal snin twal. U dawn it-talbiet li għamiltuhom fil-passat? Ħafna. Imma dejja waqaf widnejt ora xu. U min iġarab ikun jaf xi ġifieri. Issa l-Gvern ħa azzjoni u l-pass li jmiss se jkun possibbli wara insistenza mill-Gvern biex iġib fondi mill-Unjoni Ewropea. Propju kif qed ngħidu l-politika ta' koeżjoni din hija li komunitajiet żgħar anke rurali fl-imwarrab inġibuhom eqreb lejn iċ-ċentru, lejn l-bliet l-kbar permezz ta' infrastruttura li hija bżonn juża fl-2014. U allura qegħdin ninvestu 3.5 miljun euro sabiex issir sistema ta' drenaġġ li qatt ma eżistiet